Kien hemm ħafna dubji dwar l-integrità ta' Joseph Muscat u x'kienet ir-raġuni vera li għażel li jidħol fil-politika. Illum il-ġurnata qed naraw aktar minn qatt qabel il-vera kuluri tiegħu. Hekk iddikjara l-editur tal-Gazzetta llum illi fil-ħarġa tal-ħadd ta' ħarsa lejn dak li assistejna li fl-aħħar ġimgħat brabta ma' Joseph Muscat bil-kritika leħ ma taqta' xejn. Il-ġurnal ifakkar kif dak li ħareġ fl-aħħar jiem rigward l-eluf laħa minn konsulenzi aktar qed iqajjem mistoqsijiet mill-risposti. Fost dawn l-eluf ta' euro li ddaħħal fil-but l-eks mexxej Laburista hemm il-konsulenza ta' 12,000 euro fix-xahar li skont Muscat saret tal-kumpanija tal-Papagalli. Iżda l-aktar ħaġa inkwetanti apparti l-ammont kbir ta' flus li daħħal f'butu xahar wara ieħor hija l-fatt li konsulenzi li saru minn Muscat kienu għal kumpanija falluta mmexxija minn persuna li ħa estensjoni ta' 64 sena għal kazino mingħajr ma kienet ħarġet sejħa pubblika. L-editorjal jgħid li huwa ċar li Joseph Muscat ħa konsulenza ta' eluf ta' euro l-xogħol li żgur mhux relatat mal-Papagalli u kien hawnhekk fejn staqsa ta' xiex eżatt qed jieħu dawn l-eluf kollha. L-editur jgħid ukoll li dan kollu qed jikxef illi minkejja Muscat kien sar mexxej tal-Partit Laburista blajta ta' stil ġdid ta' tmexxija, 10 snin wara qed naraw kif daħaq b'daw kollha li jagħmlu fih. Fl-aħħar intervista li kellu l-ġimgħa li għaddiet, Muscat baqa' jinsisti li fi żmienu l-affarijiet setgħu saru aħjar, għalkemm jibqa' jtenni li hu qatt ma għamel xejn ħażin. Meta l-affarijiet jmorru tajjeb kulħadd jippoppa sidru. U meta l-affarijiet forsi wieħed jara li ma marrux daqshekk tajjeb, kulħadd ifarfar u jwarra ċista. Biss is-sitwazzjoni hija waħda ċara, l-affarijiet saru, kull min kellu jkun involut kien involut, kull min kellu bżonn jkun marraf. Kien marraf l-affarijiet kienu bilanċ ukoll bejn ministeri u ministri li jkunu forsi xi kultant naqra applikati ma' xulxin. Ġifieri jekk tgħid li setgħu saru aħjar l-affarijiet dejjem jistgħu jsiru aħjar l-affarijiet. Fl-istess intervista Joseph Muscat kritika l-aħħar rapport tal-Awditur Ġenerali dwar l-isptarijiet fejn insista li kollox jintqal skont l-interpretazzjoni. Muscat qal li l-iżbalji li jsemmi l-Awditur huma kollha frott l-aġra. Iżda minkejja kollox xorta waħda baqa' jiddefendi l-insieħbu u li sar candidate Laburista Konrad Mizzi hekk kif insista li mhux vera li żgwida l-kabinett.